U kalkulat li għal-festa ta' San Patrizju li kull sena qed tikber fil-popolarità tagħha f'Malta ġibdet lejn San Ġiljan folla ta' bejn 15,000 u 20,000 żagħżugħ u żagħżugħa li nġabru fil-pjazza ta' quddiem l-Assa ta' San Ġiljan għal ċelebrazzjoni li għal uħud bdiet minn kmieni u baqgħet għaddejja sas-sigħat bikrin tal-ġimgħa. Festa li minkejja li iktar għandha rabta mal-Irlanda milli ma' Malta, żgur li għamlet l-istidien tal-istabbilimenti tal-madwar kuntenti. Hija xi ħaġa sabiħa li jkun hawn xi ħaġa differenti, anke n-nies saqtan għal-ġimgħa ħadu pjaċir, illum ma ġara xejn dal-għodu għax-xogħol erġajna ma ġara xejn, kullimkien nadif erġajna u għaddiet bħall-oħrajn. Iżda residenti din iċ-ċelebrazzjoni kienet ta' inkonvenjent kbir b'Ġiljaniżi li spiċċaw maqfula fid-djarhom minħabba karozzi pparkjati bla doġġ u oħrajn li stempħu jnatfu l-ħmieġ li sabu quddiem djarhom. L-istess għall-parroċċa tal-lokalità fejn fil-car park ta' Bisswita il-bieraħ kienet xena komuni li tara kju ta' nies jistennew biex jaqdu l-bżonnijiet tagħhom mal-ħitan. Bil-volum li kienu nimmaġina qegħdin jixorbu, ġew jagħmlu bżonnijiet tagħhom f'kull kantuner li sabu f'dal-car park tal-Knisja, ġifieri irġiel u nisa, u naħseb jiena huwa wkoll nuqqas ta' dinjità li għandna nifissaw li ġifieri naħseb jiena ma nafx. Inħalli l-pubbliku jiġġudika, imma jiena disgustat ħafna b'dak li rajt bajnejja l-bieraħ fil-għaxija. Għal-Kunsill Lokali li minn din l-attività m'għandux dħul ukoll kienet ta' uġieħ ta' ras hekk kif minn kmieni filgħodu kellu jibda tindif estensiv, ġbir tal-iskarti li tħalla mferrex ma' kullimkien u manutenzjoni li flimkien swew eluf ta' euro. Situazzjoni ta' meta jkollok 20,000 persuna hawnhekk. Situazzjoni fejn in-nies bla dubju ħadu gost imma għar-residenti kienet diffiċli ħafna. Il-verità hi li l-Kunsill ipprova jieħu l-miżuri li seta' biex kemm jista' jkun nikkontrollaw is-sitwazzjoni, imma l-verità hija li meta jkollok dak in-nies kollha li jiġu biex jixorbu, il-residenti tal-madwar batew ħafna. Minkejja l-isfida li din l-attività ġib magħha, il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan għamel dak kollu possibbli biex l-inkonvenjent jitnaqqas, fost l-oħrajn blaqat mal-pulizija, żdiedu l-mobile toilets u l-ambulanzi fil-post fost l-oħrajn.